Dettalji dwar l-ispiża tal-Gvern fl-2015 ippubblikati mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru li l-ħarsin soċjali kien fuq nett tal-lista bi 30% tan-nefqa tal-Gvern tkun propju għal dan is-settur. Wara l-ispiża soċjali kien hemm is-servizzi pubbliċi ġenerali b'16.4%, is-saħħa b'14.2%, l-edukazzjoni b'13.3% fil-waqt li miżuri u nefqiet ekonomiċi ammontaw għal 12.4%. Fl-2015, l-ispiża tal-Gvern żdiedet b'319 miljun fuq is-sena ta' qabel biex qabżet 3,814 miljun. Anke jekk mhux mal-ogħla setturi f'dik li jinefqa, l-ambjent irreġistra l-ikbar żieda fin-nefqa. Fl-2015 intefqu fuq l-ambjent 60,800 euro iktar mis-sena ta' qabel. Fost oħrajn din żdiedet minħabba l-investiment li sar fl-imman iġjar tal-iskart. L-ispiża marbuta mal-anzjanità li ħafna minna taqa' taħt il-ħarsin soċjali kienet l-ogħla waħda fl-2015. L-istess bħalma kienet fl-2001 meta beda jsir dan l-eżerċizzju. Bid-differenza li dakinhar intefqu ftit inqas minn 300 miljun euro u fl-2015 l-ispiża telet għal 675 miljun euro.